il komitat tal-Kontijiet Publiċi jadġorna nar l-erba 14 ta' jannar bleks Priministru Lorenz Gonzi bħala xut. Lorenz Gonzi kien Priministru fi il dwaru jitkellem il-rapport sal-Auditur ġenerali u fi li ħareġ fil-beraħ uħet mill akbar skandli li għatra pajizna. Dak ta' xiri ta' zzejt mill Malta. Fl-ħar laqa f-Deċembru, il-supretendent Paul Vassallo s li meta l-polizija b'ditt investiga x'kienet il-proċedura li bija kienu jinataw kontratti ta' żejt mill Malta sabu numru ta' rekordż neqsine. ħareċ li ma kienu xie minuti tal li ma tuglom kienu jiġu diskussi fl kbar is supretendenti konferma li għar loċ tal-lira wasal Antonio Fenek minand George Farrugia, il-negozzjant li nata il-proklama fuq l-iskandlu tal-loti ta' commissions fuq xiri ta' zzejt fl-Ene Malta. Skont xida li tal-eks-assistent kummissarju Michael Kassar, l-eks-ministru Tonio Fenek u George Farrugia kellom dak li sejjaħ konfront dirett fl-investigazzjoni brabta ma' Għal mistoqsijiet ripetuti dwar għaliex nħass il-bżon li sir dan il-konfront waqt l-investigazzjoni, kassar wieġeb li aktar mill-kontradisċew li l-xuxin, feneku farruġa ikkollaboraw. Spikka sissa fost oħrajn il-silenzju. l L-ex-chairman tal-Nemalta, Tancred Tabone, insista li ma jiexieċ u ddim il-Komitat għal Kontijiet pubbliċi minn li l-Speaker tal-Kamra ta' Reprezentanti kien ta' ruling li għajt li Tabone għandu jiexiet. Frank Samut, ex direttur tal-Enemalta u membru fil-Komitat ta' xiri ta' żejt u kol ba' jinsisti fuq is silenzju Ta' min li fl-2013 fil-lista ta' xida mresqa mill oppozizjoni biex jidru u il-Komitat tal-Kontijiet Publiċi, isem Lorenz Gonzi kien tħalla barra. Dan minkejja li kien Prim Ministru u li jemni minn li kien marra f'xi allegazzjonijiet li kien Ismu imbat ġi mizjut aktar tart. Lorenz Gondi se jkun l-ewwel politiku li se u ddim il-Kumitat tal-Kontijiet il Pubbliċi dwar ix-xiri taż-żejt mill -e -e Malta fi snin li moddija.